Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Mela, se naqraw minn Luqa kapitlu 7. Luqa 7, illum kif tafu meta jkollna l-agape, inxandru l-Vanġelu għal dawk li diġà jemnuh tant l-aħjar għaliex jissudaw aktar fih, u għal dawk li ma għadu ma semmawx ċar kollhom l-opportunità biex iwieġbu għall-istedina ta' Alla sabiex jitħabbu miegħu. Mela, Luqa 7 u vers 36. Luke 7, vers 36. Għandna storja hawnhekk fejdina wieħed mill-Fariżej xtaqu jiekol miegħu u daħal fid-dar tal-Fariżew u qgħad fuq il-mejda. Wara mara li kienet fil-belt u li kienet midimba, malli għarfet li Ġesu kien qiegħed fuq il-mejda f'dar il-Fariżew, ġibet vażett tal-alabastru biż-żejt tal-fwieħa u qagħdet f'riġlejh warah tibki u bdiet ixxarrablu riġlejh bid-dmugħ u messithomlu b'xagħar rasa u bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt tal-fwieħa. Issa meta ra dan il-Fariżew li stiednu qal fih innifsu tal-bniedem kieku kien profeta kien kun jaf min hi u x'inhi l-mara li qiegħda tmissu għax hi midimba. U Ġesu wieġeb bil-qallu x'mun għandi xi ngħidlek. U qal Mallem għid. Kien hemm wieħed li jislef il-flus li kellu 2 midjunin. Wieħed kellu jagħtih 500 dinjer u l-ieħor 50. U meta ma kellhom xejn biex iħallsu ħaffrilhom bil-qalb it-tnejn. Għid li mela, min iħobbu l-aktar? Wieġeb x'mun qal naħseb li dak li ħaffirlu l-iżjed u qallu ħsibt sewwa. U dan li l-mara qal il-xmun tara dil-mara dħalt f'darek u ilma għar-riġlejja ma tajtnix. Imma din ħaslit riġlejja bid-dmugħ u mishithom b'xagħar rasa. Bewsa ma tajtnix. Iżda dil-mara minn xin tħalt ma waqfitx tbus li riġlejja. Biż-żejt ma dliklix rasi, imma dil-mara dilkit li riġlejja biż-żejt tal-fwieħa. Għalhekk ngħidlek dnubieta li huma ħafna huma maħfura. Għax ħabbet ħafna. Iżda lil min jaħafirlu ftit dan ftit ħobb. U qalilha dnubietek maħfura. U dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fi anfushom, minu dan li jaħfer id-dubbiet ukoll? U qal il-mara il-fidi tiegħek salvatek. Mur bislem. Amen. Għal ħafna nies li jieklu 3 darbit kuljum bomba. M'hemmx problemi, m'hemmx ma fdaqx inkwiet l-aqwa illi minn ġurnata l-oħra għaddejjin, oħrajn forsi ħsibhom biex jitażnu aktar ma ipappuhom fuq dar ħadd ieħor. Però hemm xi ftit nies li jħobbu jaħsbu. U xi darba oħra naħseb in nqabdu naħsbu, nqabdu nimmeditaw, nirriflettu fuq pereżempju min jien. Min jien? Għaliex jien u mhux int jew ħadd ieħor. L-identità personali tagħna. Mistoqsija kbira, mistoqsija importanti. Bad nistaqsu wkoll għalfejn qiegħed hawn, għalfejn twilit jien, għalfejn neżisti. Mistoqsija tal-għan, l-iskop tal-ħajja. Mistoqsija oħra fejn sejjer? Sejjer lura li trabb u daqshekk jew hemm kontinwazzjoni ta' eżistenza. Dan mistoqsijiet illi xi darba oħra jew smajnihom diskussi, jew aħna nfusna qajjimnihom ma' nfusna u forsi rejnhom forsi tqal u ma ħsibniex aktar fuqhom. Però dan mistoqsijiet kollha jgħibu jiżvanixxu fix-xejn meta nikkomparaw ma' mistoqsija illi fl-importanza tagħha teleb kull mistoqsija oħra. Alla jeżisti?
Mhux qed ngħid kwalunkwe Alla illi jimmaġina l-bniedem għax hemm ħafna Allat jgħid l-Apostlu Pawlu hemm ħafna divinitajiet. Imma Alla tal-Iskrittura, Alla illi wera nnifsu permezz tal-profeti u l-apostli tiegħu. Alla li sejjaħ lil nnifsu l-qaddis ta' Iżrael. Alla l-ġust, Alla l-ħallieq ta' kollox. Alla li huwa bla bidu u ma jkollux tmiem. Alla li huwa s-sors u lan ta' kull ħaġa. Jeżisti? Forsi hija finzjoni u prodott tal-moħħ uman. Irridu forsi minn ħanninna, minn ewennisna fil-saram tal-ħajja, fil-sfidi tal-ħajja, u allura vintajna xi ħadd kbir, suprem, xi ħadd ola minn kollox, illi allura jiena l-ħossni dajjef, inkun nista' immur għandu, nirrikorri għandu fil-ħsibijiet tiegħi. Xi filosofi jekk ħasbu, u nasib din mistoqsija, Alla jeżisti? Ħafna nies hawnhekk jagħmlu cop-out. Għandhom soluzzjoni faċli. Iva jgħidulek mill-ewwel, iva, Alla jeżisti. Però mbagħad jgħixu bħalli kieku Alla ma jeżistix. Fommhom jammettu mill-ewwel biex ma jissarawx ma dil-problema. Biex ma jkollux għalfejn jaħsbu u jkissru moħħhom fuq Alla jeżistix u jekk jeżisti x'evidenza hemm, xi provi hemm. X'turija tista' trassaqli illi Alla ta' bil-ħaj jeżisti. Allura dawn faċilment għandhom il-risposta fil-but, Alla jeżisti, però mbagħad imorru fuq ix-xogħol u jaġixxu u jġibu ruħhom bħalli kieku Alla ma jeżistix. Jistqarruh bil-fom, però bl-emil tagħhom prattikament mbagħad jiġħduh. La rridu nkunu aktar koraġġjużi minn hekk, aktar ħajdu hekk ħanaqbdu l-barr minn qrunu u ngħidu Alla jeżisti. Ovvjament, illum il-ġurnata aktar minn qatt qabel, il-bniedem qed isir arroganti, il-bniedem qed isir bla mistħija. U hemm armata ta' nies, ħansejla armata ta' nies, illi minn mistħija jgħidu l-huma ateisti, jiġifieri jgħidu aħna ċerti u żgur li Alla ma jeżistix. Hija delużjoni tal-bniedem, hija fantasija illi tgħid li Alla jeżisti. Tajjeb, fosthom Richard Dawkins li huwa professur fil-Università ta' Cambridge illi hu stess jgħid il-kruċjata il-lan ta' ħajtu u illi jipprova jeduka lin-nies ħalli jikbru. Mhux nibqgħu trabi nemnu fis-superstizzjonijiet. Richard Dawkins, Christopher Hitchens, Sam Harris, hemm ħafna minn dawn in-nies illi iridu jgħinu l-umanità ħalli navvanzaw qudiem, mhux nibqgħu f'dik l-idea ta' superstizzjoni u reliġjon. Ir-reliġjon għalihom hija żvantaġġ għall-bniedem. Ejjew nkunu xjentifiċi, ejjew nkunu oġġettivi jgħidulna. U jerġa' wkoll ħafna filosofi mill-Greċja fl-antik. Imma sal-ġurnata tal-lum ħansemmilkom qed Immanuel Kant, Ġermaniż intellettwali kbir illi dedika ħajtu biex jibbombardja l-evidenza favur l-eżistenza tal-Alla. U qal jiena irrid dawn il-provi, għana konna nitkellmu u għadna nitkellmu dwar il-prova ontoloġika, kosmoloġika, teleoloġika, ok, forsi ġili id-diskutejnijom bejnietna, tajjeb? Pero dana Immanuel Kant jgħid li jiena dawn kissirtom kollha. Pero mbagħad jgħid illi rridu ngħixu bħalli kieku Alla jeżisti. Għax jara fil-li ma nistgħux nissopravivu jekk m'għandniex għall-inqas dik il-biża' illi hemm bżonn nagħmlu s-sewwa għax nibdew neqirdu xulxin noqtlu xulxin razza umana tispiċċa u d-dinja ssir literalment infern. Ġifieri, nies mbagħad Immanuel Kant ġaluna nitbismu. Għaliex fil-waqt illi ħanejdu hekk kiteb volum sħiħ dwar il-Himalayas huma sensiela ta' muntanji kbira ħafna fuq l-Indja, fejn hemm il-muntanja Everest ukoll parti mill-Himalayas. Dak kiteb volum sħiħ fuq il-Himalayas blan speċifiku
biex jikkonvinċik illi l-muntanja Everest ma teżistix. Meta tiżen ix-xogħol kollu tiegħu, l-ewwel kisser kull ma huwa teoloġiku, kull ma hu favur l-eżistenza tal-Alla. Ma jgħidlek li ma nistgħux ngħixu mingħajr l-idea tal-Alla, għax altrimenti il-ħajja umana issir propjament annimaleska. Dana ikkonsidra prattikament kollox, kull prova, kull evidenza, ħlief waħda ma konsidrax. Ħlief evidenza waħda. Il-fatt li hemm personaġġ fl-istorja umana li ħadd ma jista' jgħid ma kienx jeżisti. Bħalma ħadd ma jista' jgħid jekk inti tgħid li Napoleon ma kienx jeżisti, jiġbruk. Jew li Shakespeare ma kienx jeżisti, jiġbruk. Għandek problema. Għaliex, għax hemm l-evidenza, hemm id-dokumentazzjoni. Imma hemm personaġġ li kien jeżisti. Ġesu minn Nazaret. Illi hu nnifsu klejmja ċaru tont illi huwa Alla nnifsu. U tant tkellem ċar illi r-Rumani li kienu monoteistiċi, ġifi jemnu falla wieħed, ma stawx iniżluha illi hu Alla li der fostna bħala bniedem u allura għatawilu għal-mewt u salbuħ. Kant ma konsidraħiex din. Laqqas biss darba isemmija fil-volumi kbar li kiteb. Palli kieku dawn nies Kant, Richard Dawkins, għandhom inti taħseb li sejrin ximkien. Jiena ngħid qegħdin jaħarbu minn xi ħadd. Mhux sejrin ximkien. Mhux għandhom missjoni jridu jilħqu ċertu imma qegħdin jaħarbu minn xi ħadd. Għax ma jissapportuhx f'ħajjithom. U ekku Alla kif tkellem fl-Iskrittura. Huwa insapportabbli. Jiena il-qaddis ta' Iżrael. U għajnejja huma wisq safin biex iħarsu l-ħażen. Ma tal-bniedem qed jagħmel ħażen ma jqbillux jammetti. Jew anqas ma jqbux jammetti bis-serjetà illi hemm Alla, u allura la hemm Alla, hemm bżonn nagħmel xi ħaġa. Għaliex jekk ma jeżistix Alla, ħażin. Għax il-koll ninsabu qisna qegħdin nivvjaġġaw fuq trejn, u min qiegħed fil-vagun tar-restorant li qed jiekol, u min qiegħed mistrieħ u forsi qed jitnies fuq il-pultruna tiegħu waqt li t-trejn hija miexja, u min qed jagħmel ħaġa u min qed jagħmel oħra, però t-trejn m'għandux sewwieq. Jekk m'hemmx Alla, hekk ninsabu. Qegħdin nirrivolvu madwar kewba waħda minn miljuni ta' kwiekeb oħra, b'veloċità ta' eluf ta' mili fis-sija. U ma nafux fejn sejrin. U ma nafux se jsir minnha. Jekk m'hemmx Alla ħażin. Għax m'hemm ħadd illi qed isuq. Però jekk hemm Alla, għar. Jekk Alla jeżisti, għar. Għaliex il-qagħda tagħna qudiemu u l-kuxjenza tagħna wkoll tinfurmana mhijiex dik li suppost tkun. U allura meta nitkellmu dwar il-Vanġelu, dwar is-salvazzjoni, titkellem dwar is-salvazzjoni. Salvazzjoni meta wieħed b'suċċess jeħles lil ħaddieħor minn mewt ċerta. L-ar mewt mhix il-mewt tat-tebut, ma l-mewt ta' separazzjoni eterna minn Alla etern. Meta l-mistoqsija għalfejn qiegħed u fejn sejjer jitwieġbu, però jitwieġbu b'mod negattiv. Fejn sejjer id-destin tiegħek huwa lilin mill-preżenza tal-mulej u mill-preżenza komfortabbli tiegħu. U ċo il-lan li għalli inħlaqt ma jintlaħax. Ġesu preżenta l nifsu pala s-salvatur tal-bniedem. Is-Samaritani ukoll xandruh. Int is-salvatur tad-dinja. U Ġesu kemm il-darba tkellem dwar salvazzjoni, pereżempju meta daħal fid-dar ta' Zakkew u Zakkew wera l-indiema tiegħu u wedu ħajbda l-ħajtu u kollox. Ġesu lin-nies qalilhom illi s-salvazzjoni daħlet ukoll f'did-dar għax dan ukoll huwa bin Abraham.
Għax bin il-bniedem, referenza għalih innifsu, bin il-bniedem ġi fittex u jsalva dak l-intilef. Għawek għanna wieħed li qed jikklejmja, ġi apposta f'd-dinja biex ikun is-salvatur tagħna. U biex u nnifsu jgħidilna u jikkonvinċina li iva għalla jeżisti. U fejn sejjer iva hemm ħajja wara l-mewt. Kif nafa xu nnifsu għam bell-imwiet u kellimna dwar xem lilin mill-qabar. Ġesu ġie biex jilluminana, ġie biex jallimna, ġie biex ipoġġina fit-triq u nnifsu it-triq li wassal għand il-missier. Meta nitkellmu dwar salvazzjoni ifisser li hemm xi ħadd li għandu bżonn isalva. Għandu bżonn isalva. Aħna l-koll. Din il-mara li rajna l-istorja tagħha fejn semat li Ġesu kien qed jiekol fid-dar tal-Fariżew u daħlet fid-dar kienet xi ħaġa aċċettabbli jekk nkun nafu kif kienu jkunu mibnijin id-djar u daħlet u bdiet tbuslu saqajh u taħsillu saqajh biż-żejt tal-fwieħa u l-bqija. U Ġesu fl-aħħar jgħid lill-mara il-fidi tiegħek salvatek, mhu bislim. B'mod komfortabbli, b'mod ta' faraġ, ta' inkoraġġiment. Ġesu qed jgħid il-fidi tiegħek salvatek. Qabel ma kont salvata, kont mitlufa, kont ikkatenata mad-dnub, missa il-fidi tiegħek, il-fiduċja tiegħek fija, il-fatt li inti ersaqt lejja. Il-fidi tiegħek salvatek. Xi ħadd għandu bżonn salvazzjoni bħal dik il-mara aħna wkoll u xi ħadd ukoll kapaċi u jrid isalva. U appuntu Ġesu li ġie biex isalva meta qalilha dnubietek maħfura ma' ħadd taħt il-kappa tax-xemx illi personalment bl-awtorità tiegħu innifsu mhux qed jaġixxi qali sam ħaddieħor jew għan-nom ta' ħaddieħor imma hu nnifsu jgħid id-dnubiet tiegħek huma maħfura. Id-dnub huwa l-ksur tal-liġi talla. U Ġesu qed jgħid jien qed naħfirhomlok dawk id-dnubiet. U kienet xi ħaġa affermazzjoni tant rivoluzzjonarja, tant illi qatt ma smajna biha, illi bniedem illi kien qed jiekol maxmun il-Fariżew u mal-mistednin l-oħra, iqum u l-dilmara jgħidilha dnubietek maħfura. Tantu hekk li dawn in-nies li kienu mal-mejda miegħu bdew jgħidu fihom nfushom minu dan illi jaħfer id-dnubiet ukoll. Illi saħansitra jaħfer id-dnubiet. Minu dan? Li tkun mhux xi ħadd speċjali, li tkun Alla nnifsek il għaliex id-dnub tagħna ikkommettejni kontra Alla u kontra Alla waħdu. Kif jammetti sewwa David fil-Salm tiegħu. Minu dan illi kapaċi jaħfer id-dnubiet. Mela, meta nitkellmu dwar is-salvazzjoni, qegħdin aħna konvinti illi Alla jeżisti, Alla huwa ġust, u fil-waqt li huwa ħanin ma jaħfirix lil ħatjin, imma ċertament iħallashom f'wiċċhom. Dan Alla huwa qaddis. Però fil-ħnina tiegħu oġbu illi jipprovdilna Salvatur. Salvatur illi kapaċi salvana u kapaċi salvana mill-ar kondizzjoni illi stajna ninsabu fija. Il-Bibja tpenġi s-sitwazzjoni tagħna bħala stat ta' mewt spirituali, bħala stat ta' alienazzjoni minn Alla, hemm diversi tixbiħat. Waħda minnhom hija ta' raġel tant marit, tant dajef, tant bla saħħa illi mhu kapaċi jagħmel xejn huwa mitluq għarrieħu. F'Iżajja kapitlu 1 jgħid għaliex tridu tibqgħu tissawtu billi tibqgħu tixxewxu kontra tiegħi. Ir-ras kollha hija marida u l-qalb kollha hija mifnija. Min ir-riġel sar-ras m'hemm l-ebda saħħa fih. Ħafna li f'drib dbenġil u ġrieħi miftuħin la maqsura u lanqas marbuta u lanqas imdewwija biż-żejt. Din il-kondizzjoni tagħna. Bniedem illi huwa marradi fatalment. Hija kwistjoni ta' żmien u l-marda tagħmel tagħha. Il-marda toqtlok. Id-dnub hekk jaħdem. Id-dnub tista' bħal raġel illi għandu il-kanser jista' jibqa' jgħix ħajja normali
u jibqa' dej u jibqa' attiv u jibqa' jilab il-futbol u jibqa' jiddeverti, però jasal dak il-jum meta il-preżenza tad-dnub fih, tal-marda fih, issir imbagħad tikklejmja il-każ tagħha. Ġesu jgħid illi fil-qagħda tagħna bħala nies morda, illi hu jgħid illi hu ġie bħala tabib. Mhux għal nies li huma sewwa, mhux għal nies li huma b'saħħithom, imma għal morda, għal dawk li jafu li għandhom bżonn it-tabib. Għandek bżonn is-salvazzjoni għaliex bħala persuna mixlija quddiem Alla u d-dnub jixlik. Id-dnub m'hemmx għalfejn Satana li huwa l-avversarju u x-xellej tagħna quddiem Alla, illi jakkużana kontinwament quddiem Alla. Imma fil-kuxjenza tiegħek ukoll taf fik innifsek illi inti inqaslu lil Alla, illi inti offendejtu. U allura għandek bżonn avukat, għandek bżonn min jiddefendi l-kawża tiegħek. Waħdek ma tistax tkampa, ma tistax tgħaddi għalixha. Wara mingħajr Kristu inti tinsab akkużat u diġà ikkundannat fil-qorti, l-ogħla qorti li minnu m'hemmx appell, fil-qorti tal-liġi suprema ta' Alla. Pawlu jatina il-karta tal-akkuża fir-Rumani 3 fejn jgħidilna li aħna l-Alla inqasnieh bil-xoftejn tagħna, bil-ħsibijiet tagħna, bl-emejjel tagħna, dak li għamlu jdejna, saqajna, widnejna, m'hemmx biżgħet Alla quddiem għajnejhom. U allura l-liġi iġġibna kolpevoli quddiem Alla, iġġibna ħatja u nafu li aħna ħatjin, nafu li aħna kolpevoli u ħaqna l-kastik. Kull bniedem illi jasal biex jirrifletti. Mhux biss hemm Alla u saħa warbu fil-ġemp ħanibqa' l-ħajja tiegħi. Imma hemm Alla u allura la hemm Alla bħalma qal il-profeta Amos, ippreparaw biex tiltaqgħu ma' Alla tagħkom. Jekk naslu biex iva rrid nipprepara biex niltaqa' ma' Alla, l-ewwel ħaġa li rrid nissara magħha hija s-sens ta' ħtija. Għax mhix ħtija fittizja illi jien vvintajt għax forsi għax trabbejt taħt ġenituri superstizzjużi. Jew għax trabbejt f'pajjiż li għadu lura, għadu ma żviluppax. Il-bina jaf illi l-ħtija tiegħu hija ħtija reali. Il-Bibja nfissa tajt illi il-bnedmin jafu fi anfushom, illi mhux biss qegħdin jaraw li ħadd ieħor jagħmel ħażen, imma huma wkoll jgħidu pjaċir ħadd ieħor jagħmel ħażen, jagħmluh bħalhom u għalkemm jafu s-sentenza t'Alla, illi min jagħmel weġda bħal dawn mhux biss ħaqhom il-mewt, ma jkompli jagħmluhom. Il-viltà, l-ingratitudni, l-ispirtu xewwixi kontra Alla. Din ewwel ħaġa rridu nissaraw magħha. Jekk jiena rrid ninqala mill-istat ta' ħtija u akkuża fil-qorti ta' Alla, irrid naraf min jista' ineħħi l-ħtija. Ġesu li ħa fuq innifsu il-ħtijiet tan-naċ tiegħu, tal-poplu tiegħu. U allura minn Ġesu nibqgħu biss taħt akkuża bih, l-akkuża mhux biss titneħħa imma l-Bibja tgħid li nkunu ġustifikati. Alla jodna, Alla jiddikjarana, l-Imħallef Suprem jiddikjarana darba dejjem bħala ġusti qudiemu. Wieħed jeħtieġ ikun salvati għaliex bħal wieħed li qed jereq. Nafu l-istorja pereżempju tal-dixxipli għaddejjin qed jaqsmu l-baħar tal-Galilja tqum dil-burraxka fil-baħar l-ilma beda diħel fid-dajsa, dispraw dawn sajjieda ta' esperjenza u kienu għoddewa bħala daqshekk. U fid-disprament tagħhom qajmu lil Ġesu li kien mifni bin-nas wara ġurnata xogħol u pritkar u jqajmuh u iva. U Ġesu għal darb'oħra illi isalva. Għax Bibba titkellem dwar salvazzjoni mill-arqa, salvazzjoni mill-ledewwa tagħna. Għana dik kemm dwar salvazzjoni mid-dnub. Illum.
Dan huwa l-Vanġelu, salvazzjoni ħelsien mid-dnub. Imma bħalma Ġesu dakinhar bl-awtorità tiegħu waqqaf l-imwieġ u sikket l-irjieħ. Tant li d-disċipli skantaw u staġbu. Min huwa dan? Biex anke l-irjieħ u l-imwieġ jobduh. Ma David ukoll kien jaf xi ġifieri forsi mhux f'tempesta littera fuq il-baħar, ma raw kif David jitkellem salvani u Alla għax l-ilmijiet tiegħu telaw saruħi. Qiegħed nereq f'ħama fond. Fejn m'hemmx fejn nieqaf, tħalt fil-mijiet fondi fejn l-ilmijiet qegħdin jarquni. U l-bniedem għal darba meta jirrifletti jibda jinduna. Illi l-affarijiet mhumiex lixxi mhumiex sbieħ daqskemm iħobbu mpenġuhom. U għalhekk forsi l-bniedem jitgerrex u jiddejja meta jisma' b'dan l-affarijiet. Il għaliex qegħdin inġibu wiċċ imwiċċ mar-realtà. Wiċċ imwiċċ mal-kondizzjoni vera tiegħu. Il-bniedem li jixtieq il-ġid ta' ruħu stess. Irrid jikkonvinċi ruħu li hu ta' bilħaq mitluf. Il-hu ta' bilħaq mitluf. Inut li nħibba wara subajna, inut li inqabbel innifsi ma' Hitler jew ma' nies oħra Għabda minn innifsi u ngħid jien mitluf. Għaliex jien mitluf? Bażikament, hemm diversi raġunijiet, imma bażikament għaliex irroftajna, warrabna ir-rivelazzjoni ġenerali tagħna. Alla ifferma jismu ma' kullum kien. Tramuntana, nofsinhar, il-vant, punent, kull fejn tmur, anke talaw nies fuq il-qamar, kull fejn tmur hemm evidenza imċabsa ma' wiċċek illi Alla jeżisti. Ismewiet ixandru l-gloria ta' Alla. Hekk jgħid David. U ndih raġun u vera. Il għaliex imqar Immanuel Kant bil-volumi kollha li kiteb biex jiddestruġġi lil Alla minn għalih. Li kieku ma kiteb xejn u ħallina mqar ismu Immanuel Kant kien jgħallimna iżjed għax ismu jfisser Alla huwa magħna. Imma l-ironija hija din illi dan l-istess Immanuel Kant ħallina sentenza fejn jgħid illi hemm żewġ affarijiet jikkonvinċuni li hemm Alla. Mela l-ewwel ered lil Alla, imma mbagħad jgħid għandna bżonnu lil Alla jew l-idea tal-Alla. Żewġ affarijiet jikkonvinċuni. Il-leħen tal-kwiekeb u l-leħen ġewwa fija. Ja. U l-bniedem minn żmien il-ġgantija, minn żmien l-libad żminijiet, kellu l-firxa tal-kwiekeb bil-lejl. Il-kwiekeb li qegħdin jgħaddu messaġġ. Ma jitkellmux, ma l-messaġġ jiftiehem sew. Tant li Pawlu jgħid li bnedmin m'għandhomx skuża. Aħna ngħidu imma sa jumejn ilu kellna il-laqa u ġew in-nies minn barra u kellimnihom ċar fejn Ġesu qal jien għat-triq il-verità u l-ħajja ħadd ma jġed il-missier ħlif tal-mestija u tant kienu qegħdin jifhmu il wieħed minnhom qal imma allura dawk l-isfortunati li qatt ma semgħu. U jien ollejt sebej waqt l-isfortunati semgħu wkoll. Imma l-għajnihom għal dik ix-xhieda. Jew mhux qed jikkunsidrawha sewwa għax ma jaqblilhomx. Meta l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 1:19 jgħidilna dwar l-umanità in ġenerali. Il-bnedmin matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum dan huwa l-bniedem. Dak li jista' jkun magħruf Alla jidher fihom għax Alla urjulhom lir-Rumani, lill-Griegi, lill-Assirjani, il-Babilonjani, l-Eġizzjani, il-Maltin moderni, Alla urjulhom għax il-ħwejx li ma jidhrux tiegħu is-seta eterna tiegħu u d-divinità billi kienu sa mill-bidu tal-ħolqien tad-dinja magħrufin mill-ħwejx li saru, magħrufin. Ħares u tara l-emejjel tal-Alla. Mela Alla jeżisti.
Magħrufin mill-bidu tal-ħolqien minn Adam u nislu kollu. Dawn jidru ċari jgħidilna għalhekk m'għandhom skuża. M'għandhom skuża. Il-bniedem huwa mitluf il għaliex għal għajnejh għal verità mifruxa ma' kullum kien. Tantu hekk l-ikbar xjentisti llum żewġ terzi minnhom atej u ma jdux jammettu illi Alla jeżisti, hemm madwar terz minnhom illi jammettu li Alla jeżisti. U xi wħud minnhom ukoll Kristjani Evanġeliċi bħalna. U wieħed minnhom li vvinta l-MRI kien Kristjan Evanġeliku, jekk ma tafux. Ningrazzaw l-Alla għalih. Li vvinta l-MRI li użajtu jien stess. Kristjan Evanġeliku. Imma jgħidulna ignoranti, jgħidulna antikwati. Dawn il-xjentisti li jgħidu li ħana avvanzajn issa nistgħu ngħaddu mingħajr Alla. Kif jwieġeb bil-mistoqsija mnejn ġie l-univers? Well, ġi minn ras tal-abra żgħira li esplodiet. Kapaċi bniedem intelligenti. Kapaċi bniedem intelligenti. Issi daqshekk iblaħ, daqshekk tuba, daqshekk ignorant. Il-għasa biex jgħid l-univers ġie minn ras tal-abra li esplodiet. Ma jidinix kif esplodiet u għaliex esplodiet. Il-bniedem m'għandu skuża. M'għandu skuża illi jgħid illi ma jafx hemmx Alla, kulħadd jaf li hemm Alla. Ma xafet taqra l-Bibja, għandek il-ktieb bl-istampi li ma tistax tiskapulaħ. Miexi fuq, tħares leħ. Għalhekk il-bniedem hu mitluf. U l-bniedem hu mitluf ukoll minħabba l-fatt li lanqas biss jobdi l-kuxjenza tiegħu stess. Meta ngħid il-kuxjenza tiegħu, ħafna nies jagħmlu mill-kuxjenza tagħhom affarijiet ħżiena. U Pawlu jarafha dil ħaġa jammettija. Imma l-kuxjenza tal-bniedem normalment tgħidlu illi s-ser huwa ħażin u l-loti tal-karità huwa tajjeb u li l-gideb huwa ħażin u l-verità hija tajba u da tagħmlux u dan għamlu. Hekk taħdem il-kuxjenza. Hekk taħdem. Imma lanqas biss il-kuxjenza u allura mhux sfortunat meta beda jgħid beda jipprotesta ma dak li sfortunat dak li qatt ma tagħmlu. Isma' l-kuxjenza tiegħek stess għal darba il-kuxjenza tiegħek stess illi qed takkużak ta' kuljum. Romani 2:14 jgħidilna illi meta l-ġentili pagani ġifieri li m'għandhomx il-liġi, ma kienux il-favoriti, ma kienux privileġġjati bħal Lut li Alla bagħtilhom il-Mosè, il-profeti, kellhom il-kodba tat-Testament il-Qadim. Il-ġentili m'għandhomx il-liġi, però jagħmlu min natura għax huma bnedmin. Magħmulin minn Alla ġifieri. Jagħmlu minn natura l-ħwejjeġ li huma fil-liġi, dawn li m'għandhomx il-liġi huma liġi għalihom infushom ġifieri għandhom ċertu prinċipji li jimxu fuqhom u jafu li għandhom jimxu fuqhom. Jafu. Kwalunkwe imperu, kwalunkwe ċiviltà dejjem kellha liġijiet normalment tajbin. Orajt hemm eċċezzjonijiet. Hemm ċiviltajiet jew tribujiet illi huma kannibali. Hemm eċċezzjonijiet. Mhix qed ngħid ilkoll, imma normalment il-bniedem jaf x'inhu tajjeb. U ma jagħmlux. Jaf x'inhu ħażin. U jagħmlu, allura l-kuxjenza tiegħu tkiddu. Takkużah. Dawn juru x-xogħol tal-liġi miktub f'qalbhom billi tiġdu wkoll kuxjenza tagħhom u l-ħsibijiet tagħhom li issa jakkużaw u se jiskużaw wieħed il-ieħor. Il-bniedem ftaqtija miegħu nnifsu għax jekk jala għajnejh għall-univers u ma jafx li qed f'dinja fil-kuxjenza tiegħu jaf illi hu naqas lil dak li jagħmlu. Għalfejn it-mitluf, għaliex il-bniedem ġi fid-dinja parti integrali minn ħamla minn kurrent ta' bnedmin ta' umanità illi ma trix taf balla. Efeżin 2 Pawlu jgħid li intom ukoll darba kontu mexjin
fl-modi, skont il-mixja tad-dinja, skont il-prinċep tal-ħakma tal-ajru x-xitan ġifieri, l-ispiritu li sa jaħdem fuliet id-diżubbidjenza. Għalhekk il-bniedem huwa mitluf il-għaliex toġbu li hu jimxi mal-kurrent. Jimxi mal-kurrent. Għalfejn għandi nirreżisti il-ħażen. Nimxi mad-dinja. Intu wkoll tinsab mitluf kif diġà semmejna, il-għaliex tinsab taħt id-dominju tiranniku tax-xitan. Ix-xitan l-għadu tal-Alla u l-għadu tal-umanità. Ġesu jitkellem ċarissimu dwaru anġlu ribell illi irid ifixkel minn għalih ix-xogħol tal-Alla. Fi Ġwanni 8 vers 42 Ġesu jgħid kieku Alla kien missierkom qed jitkellem lin-nies reliġjużi. In-nies li kellhom ċertu pretenzjonijiet fil-ħajja. Kieku Alla kien missierkom kontu tħobbuni għax jien minn Alla ġejt u ħriġt. Lanqas ma ġejt mir-rajja ma hu batni. Għaliex ma tifhmux it-taħdid tiegħi? Għax ma tistgħux tisimgħu kliemi. Intom u li tmissierkom ix-xitan u x-xewqat ta' missierkom tridu tagħmlu x'akkuża kera. U li intom u li tmissierkom ix-xitan u tridu tagħmlu x-xewqat tiegħu. Xewqatu, u jgħid dak kien qattil mill-bidu. Qattil mill-bidu ma qatx fis-sewwa. Għalfejn il-bniedem huwa mitluf il-għaliex huwa momi mix-xitan. Palma x-xitan għama l-leva u konvinċija. Illi billi tijkom il-frott tas-siġra b'daqshekk x'ġara. Alla ma jridkomx kunu bħalu, tarfu il-sewwa u l-ħażen. U għaliex m'għandix inkun bħal Alla. Flok noqgħod taħt il-kman tiegħu. Dak huwa dnub. Dak huwa dnub. Ix-xitan illi għama lill-umanità, tant illi Pawlu jgħid fil-Tieni Korintin illi fosthom Alla ta' id-dinja ix-xitan. Alla ta' id-dinja ema moħħ dawk li ma jemnux biex id-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li huwa xbija Alla ma jgħidix fuqhom. Għalfejn bniedem twassallu l-bxara tajba, hija bxara tant sabiħa, tant meraviljuża, tant eċċezzjonali u jibqa' għaddej. Għax huwa għami. Huwa għami. Għalhekk il-bniedem mitluf għax mhuwiex qiegħed jaraf il-kondizzjoni tiegħu. Ma fuq kollox, ħankunu b'saqajna mal-art. Għalfejn bniedem mitluf. Għax jagħmel atti speċifiċi ta' dnub. Jagħmel opri emil l-imġiba tiegħu hija ħażina. Hija ħażina, ma tikkonformax mal-istandard tal-Alla. L-istandard tal-Alla muri fil-mandamenti tiegħu, il-bniedem jaqa' l-isfel. Isimgħu x-xilja l-akkuża serja illi Ġesu jgħid mhux tal-għada esterna tagħna kif inġibu ruħna ma' xulxin, ma joħroġ mill-qalb. Il-vera jien, il-vera personalità tiegħek kif jarani Alla. Mark 7, vers 20. Ġesu għal dak li joħroġ mill-bniedem dak iħammeċ il-bniedem. Ma ġdikol bidejk mhux maħsulin, tlaqqa xi virus vera, ma jgħaddilek. Imma dak li joħroġ mill-qalb huwa wisqar. U dak iħammeċ il-bniedem għax minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem hawn huwa l-bużillis, hawn hija l-problema umana. Mill-qalb tal-bniedem joħorġu l-ħsibiet ħżiena. Tħares l-univers u tajt ġib ix-xejn. Splodiet il-ras tal-labra. Jippretendu li morrif imma saru boloħ. Il-ħsibiet ħżiena tal-bniedem. Il-bniedem li qed jaħrab minn Alla bħalma Adam dineb il-kuxjenza tiegħu akkużat u mar jistaħba fil-faxxina tas-siġar u Alla qalu fejnet. Mhux ma kienx jaf imma rridu jistqar il-ħtija tiegħu. Rridu jistqar. Iva, il-sors tal-emil kollu ħażin tagħna, il-ħsibijiet ħżiena x'joħroġ minnha. Kif taħseb hekk int.
Joħorġu l-sibiet ħżiena, l-adulterji, iż-żena, is-ser, ix-xeħħa, l-ħżunija, il-qerq, il-ħajb razan, l-għajn ħażina, il-ġelożija ġifieri l-ejra, id-da, il-gburija, il-bluwa. Tal-ħwejjeġ ħżiena kollha jiġu minn ġewwa u jnitsu l-bniedem. Jiġu minn ġewwa fik. Twaħħalx fil-ġenituri tiegħek, twaħħalx fl-ambjent tiegħek, fit-trobbija tiegħek. Ħallih il-Freud jgħid li jrid. Ġesu qed jgħid li il-ħażen li tagħmel int tagħmlu għax trid int. U allura int responsabbli tiegħu. Vera niġu influenzati minn xulxin għax qegħdin ngħixu f'soċjetà, vera. Imma il-raġuni fejn tagħmel ħażen int. Twaħħalx falla, twaħħalx fix-xitan, twaħħalx fil-ġenituri tiegħek. Ġesu qed jgħid dawn l-affarijiet kollha joħorġu minn ġewwa. Għalfejn int mitluf? Appuntu għax bħal din il-mara illi ġiet għand Ġesu. Luqa jsejħilha ara kien hemm mara fil-belt li kienet midimba. Id-deskrizzjoni preċiża ta' x'inhu l-bniedem. Il-bniedem hu midneb, ħamartolos, wieħed illi vilment, konxjament, bl-ardità u b'nuqqas ta' gratitudni jieħodha kontra Alla li xorta waħda jagħtih il-ġid, l-ilma, ix-xorb, l-ilbies u l-kumdatijiet l-oħra kollha. Din mara kienet midimba. U anke l-Fariżew kritika l-Ġesu f'qalma tal-bniedem kien profeta, kien ikun jaf min dil-mara li qiegħda tmissu għax midimba. Ġielu għal-awtur u xmur l-Fariżew u t-tnedi jaqblu li dil-mara hija midimba. Id-deskrizzjoni tagħha tiffittja preċiżament lilek ukoll. Aħna l-koll midimbin. U ċoj allura għandna dejn quddiem Alla. Għax id-dub huwa dejn, però huwa dejn li ma jistax jitħallas. Huwa dejn ma jistax jitħallas. It-traċedja fl-infern ħatkun din, li l-bniedem qed jiskonta il-pina tiegħu u jaf li qatt ma jista' jiskontaw. Għaliex? Għax id-dub huwa magħmul kontra Alla infinit fil-qdusija tiegħu. Int li inti traq purmiet, kif tista' qatt tħallas id-dejn infinit li għamilt kontra Alla. U għadejn. U għalek Ġesu għallilhom l-istorja ta' daw żewġ mid-dinjien, ma setgħux iħallsu tnejn. Wieħed kellu jagħtih 500 dinier li huwa 50. Il-Fariżew beda jitkaża b'dil-mara din midimba. U Ġesu bl-istorja tiegħu għal okej, midimba 10 darbit aktar minnek, però int ukoll xorta midneb. Int xorta midneb. Midneb żgħir, midneb kbir, xorta midneb. U allura għalfejn int mitluf għaliex m'għandekx relazzjoni vitali ma'Alla. M'għandekx rabta ma'Alla illi tagħtik il-ħajja. Il-kondizzjoni tal-bniedem. Għalfejn Ġesu ġie fid-dinja biex jagħti l-ħajja. Ġesu jgħid lill-missier, int tajtni awtorità fuq kull bniedem biex nagħti l-ħajja dejjem il dawk li rritjen. U għas-sors tal-ħajja tagħna. Lajn tal-ħajja tagħna. Fi Ġwanni 3, vers 36. Dak li jemmen fl-iben f'Ġesu ġifieri għandu l-ħajja eterna. Ara da xejn, id-differenza. Ġesu li jatina l-ħajja, però dak li ma jemminx bl-iben ma jarax il-ħajja, iżda l-ħadab talla jibqa jammar fuq. Tista' tiġħad, tista' tinnega kemm trid, tista' tmur għal xogħolok għadha filgħodu minn ma tikkoppa xejn, l-għadab talla xorta waħda għadu fuqek. U nerġa' ngħid huwa kwistjoni ta' ħin biss. Bħal meta hemm bomba tal-ħin illi l-ftila tagħha jew xajdula qiegħda tinħaraq bil-motom u tista' tisplodi. Huwa maqtuħ għall-bnedmin li jmutu darba biss ma wara dan jiġi l-ġudizzju personali tagħhom. Il-Bibja tafżana. Qed tafżana. Illi min ma għandux, min ma jemminx fl-iben, ma jarax il-ħajja. Ma jarax il-ħajja. Fl-Ittatiegħu Ġwanni jgħid min għandu l-iben għandu l-ħajja. Lingwaġġ ta' tfal. Lingwaġġ ta' tfal. U min jista' jinnega, min jista' jipprotesta u jgħid imma xorta dawk li qatt ma semgħu bi Kristu u dawk.
mhux diġà urejna u l-Bibja konvinċitna. Il-qegħdin jagħlqu għajnejhom għar-realtà, il-qegħdin imorru kontra kuxjenza tagħhom. Alla mhux se jgħid lill-bniedem ħanibgħatek l-infern għax m'hemmx fi Kristu meta qatt ma sema' bih. Le, Alla huwa ġust. Alla jikkundanna lill-bniedem għax hu mitneb. Għax kien jaf x'inhu t-tajjeb u m'għamlux. Kien jaf li suppost jevita l-ħażen u ffanga fih. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben m'għandux l-ħajja. Forse qed interrealizzaw il-responsabilità enormi li appoġġa fuqna. Li bħala qassiesa fuq dal-poplu rridu nafsawhom, Idu wissuhom. Altrimenti id-dem tagħhom ikun f'majdejna. Għana l-lum nifirħu nitennew illi Iva, Ġesu mhux biss kapaċi isalvana, imma irid isalvana. Kristu kapaċi l-għonet u kompetenti totalment biex isalvana. U kapaċi isalva kompletament il-dawk li bih jersqu lejn Alla. Lut 7 vers 25. Ġesu huwa kwalifikat kompletament u Alla wera li huwa kwalifikat billi tkellem is-sema dan hu bil-maħbub li fih jiena sibt l-għaxqa tiegħi. Dan hu bil-maħbub isemgħu lilu. Alla provah fuq kollox bil-qajmu bell-imwiet biex ma jkunx hemm skużi. U x'ma mettu l-aħjar jew Konfuċju jew Sebaħ jew Daram, le. Dak huma mejtin, briganti li provaw jaħdulu postu. Illi promuovew nfushom bħala għalliema tal-umanità. Ġesu qal jien għad-dawl tad-dinja, mi jimxu warajja ma jimxiex fid-dlam. U xi provi Alla qajmu bell-imwiet. Kieku kien giddib kien ħalli fit-trab ma' ħadd ieħor. Ġesu kapaċi salvana. Ġesu irid isalvana. Hemm Alla wieħed, diġà nafuha din. U medjatur wieħed din ma naċċettawiex. In-nies inġem ma taċċettahiex. Li hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin iva. Għaliex wieħed huwa dak li miet fuq is-salib biex jitabba bil-ħtijiet ta' ħafna. U allura Ġesu irid isalvak. La tibqgħux għaddejjin. Nkellimkom kollha bħalli kieku ma nafkomx. Il-kwistjoni tas-salvazzjoni eterna tagħkom. Insalvat? Tista' tgħid b'ċertezza, konvinzjoni sħiħa, b'assigurazzjoni li iva, naf il-min hemment. U naf li kapaċi wkoll jirriservani, iħarisni sa dak il-jum. Temmen fi Kristu. Meta temmen, jiġifieri bħal dil-mara, illi għax hemmnet fih marret u bkiet dak il-bikiet għandiema u rrit l-affezzjoni tagħha, iż-żejt tal-fwieħa ħaslitlu bisitlu saqajh. U Ġesu dar fuq il-Farisaw qallu għattara. Min iħobb ħafna. Min jħaflu ħafna. Skużan, min jħaflu ħafna, iħobb ħafna. U x'mun Farisaw baqa' hekk? Iħares u jikkritika f'qalbu. Ma kellux imħabba Ġesu Kristu. Ma rafx li huwa midneb bħal dik il-mara. Forsi mhux daqs dik il-mara jista' jkun kienet prostituta magħrufa. Il-qaħba tar-raħal ngħidula. Ma kienx bħal orrejt, ma kienx bħalha, kien mur sinagoga. Kien jara l-iskrittur, kien jitlob. Ma xorta kien midneb. U jidru għadu attenti li ma tkunx int illi tajt is-salvazzjoni għal ħadd ieħor u żgur li għandhom bżonna, ma jiena nagħti. Temmen fi Kristu. U jekk temmen qed turi l-istess imħabba, qed turi l-istess affezzjoni, l-istess wens li sabet dil-mara meta marret għandu Ġesu ma barra biex. Ġesu ma kitxiex. Ġesu jilqal mid-dinbin. Vers 44. Tara il-mara daħlet f'darek u l-mar riġla ma tajtnix imma din ħaslit riġla bid-dmuħ u messithom b'xar rasa bewsa ma tajtnix.
ħafna nies semaw bi Kristu u waqfu hemmhekk. Waqfu hemmhekk. Jistudjaw, janalizzaw, jikkritikawh. Min kollox jagħmlu, ħlief li jmorru għandu. Ħlief li jirrikorru għandu biex isibu min għandu dik id-dikjarazzjoni tant u tant neċessarja għalina. Nubietek huma maħfura. Tista' tgħid nubietek huma maħfura llum. Jekk le l-aħwa tagħtix mistrieħ irruħek u nitlob biex ma torqodx qabel tista' tiġġad il-kwistjoni. Int ma' Alla. Però għandek il-kuraġġ li tista' tmur għand Alla permezz ta' dak il-medjatur illi wera interess fik, illi ġib bniedem bħalek biex jerfa' fuq l-ħtijiet ta' dawk li huma mitlufa. Jalla l-kol kemm aħna naslu f'dik il-pożizzjoni ngħid Ġesu huwa s-salvatur personali tiegħi. U la darba nafu doqt u esperjenzjajt il-ħnina tiegħu, irrid issa il ħadd ieħor jidħol f'din l-istess esperjenza. Relazzjoni ta' mħabba bejn ħallieq u aħna il-ħlejqa tiegħu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.